Malta u kol trittibqa f'dan l-istadju ta' emerġenza ta' saħħa publika. Dikjarazzjoni ċara mis supretendent ta' saħħa publika il-professur Xarmen Gauċi waqt il-bulettin medku dwar situazzjoni ta' COVID-19 f'pajizna fejn mod mill-aktar ċar hija spiegat li l-virus għadu fil komunità Dan kif iż-żieda ta' 15 il kas li l-erba hija l-akbar żieda li ġit reġistrata f'pajizna f'dawn l-aħħar 4 Il-virus għadu maħna, il-virus baħalu maħna u għallura għanna virus li għet jitċirkola maħna li għat maħni xittil-ħima liħ u għallura bħal meħdin taraw. Kif Malta, kif kol pajizi johra, dan il-virus għadu ta' riskju għal popolazzjoni jitkolla. Infatti, laqdan dinija ta' s saxħa id-dikjarat di situazzjoni bħala pandemija. Iċifri l-ġodda juru bitċar il kazi attivi ta' koronavirus pajizna għet jizdidu. Issa da' untelaw għal-mija Il-professor ċarmen għawġi konfermat li larfektar tela għal-aktar minn ujħed. Fi klim semplici, il trasmissjoni tal-marda minn person għall-ohra għed t-tizdit. Għal-marajtu propju minn nomri li għed ikolna, issa pal issa il-nomru għabess il u danu għamportanti għal-ekka ħna għed namlu dan l enfesi għal-ekka ħna manistawx indahlu mizuri li huma iktar ta' riskju nafu li lijem dan il-virus li għadu għajet juċ-ċirkulamana. ċarmen għawċ insistit li għak il-situazzjoni f'pajizna t-kompleti grava mux esklus li ċerti mizuri jitreġaw l-ura. Jekk il-situazzjoni t grava ma neskludu xejn li għahna kunti tista' mur l-ura minn ċertu mizuri. Dam kontrast għal-dak li għal il-Prim-Ministru Robert Abela fl ħajjem meta astqar li mus-sejqot jiftaħ u jala. Mux għat ħaris li niftħu l-istabilimenti u jiġi settembru nalqu. Intant l-autoritajiet tas-saħħa qed jibqgħu jevitaw li jippubblikaw ir-risk assessment li semma il prim Ministru waqt il-konferenza li saret it tnejn fil Prezentament ħafna mill-każijiet li qed ikunu konfermati pożittivi għal COVID-19 u um ma' healthcare workers u każijiet ta' persuni li ma kellhom sintomi. Fos il każijiet ġodda kien hemm żewġ ta' sentejn kif ikol mara li taħdem f'ħanut u li skont il-Professur Gawċi il-kuntatt tagħha man-nies kien wieħed minimu is supertendenta tas saħa publika konfermat li għalissa issa jenfetħu il-Child Care Centers u lanqas skola sajf. Child Care Centers u għanka tfaq il skjel ma stajnix niftħu għom f'dan il-grup ta' mizuri li ftaħna, x għandhom iktar riskju minn dawn li propju ftaħna issa. Madwar 300 ħaddim fl-Star Mater Day bħalissa jinsabu fi kwarantina minħabba li dawn ġo f'kuntat ma diversi każi pozitifi li kena fl-Star f'dawn l ħarjim